Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li l-ikbar responsabilità li għandu bħala kap tal-partit i mhux biss li l-Partit Nazzjonalista jkun ippreparat għall-elezzjoni li ġejja, tiġi meta tiġi, imma li jkun imħejji biex jigverna. Qal li l-Partit Nazzjonalista jserraħ ras in-nies li għandu kollox lest biex imexxi l-pajjiż. Intervistat fuq Net Television, Dr. Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jindirizza l-problemi li se jkun ħalla l-Gvern Laburista u jagħti Malta aħjar lil poplu. Il-Kap Nazzjonalista qal li dan isir b'konsultazzjoni man-nies u billi l-Partit Nazzjonalista tikompli jiġġedded, jissaħħaħ u jimxi l qudiem. Gregg qal li fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jħabbar l-ewwel set ta' kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss waqt li hu flimkien mad-deputati u l-kandidati kollha se jkomplu jħabtu l-bibien u jiltaqgħu man-nies. Bernard Gregg qal li wara li Michael Piccinino ħabbar li mhux se jibqa' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista minħabba li se jkun kandidat fl-elezzjoni ġenerali li jmiss, issa beda l-proċess biex il-Partit Nazzjonalista ikollu Segretarju Ġenerali ieħor. Semma wkoll il-ħatra ġdida ta' Nathaniel Attard bħala Direttur Informazzjoni ġdid u kellim tiegħu waqt li James Aron Ellul inħatar Direttur tal-Librerija Informa biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jsaħħaħ ir-riċerka u l-preparazzjoni tal-fatti. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri maħax passi u baqgħu protetti nies bħall-Kummissarju tal-Pulizija li allega li nqabad jikdeb fi qtil ta' mara f'każ ta' vjolenza domestika u li m'għamilx l-investigazzjonijiet meħtieġa fil-każ ta' Vitals. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li jekk il-Kummissarju jibqa' ma jagħmel xogħlu u ma jieħux azzjoni, it-triq il quddiem se tkun waħda li l-Partit Nazzjonalista jagħti indipendenza lil dan il-pajjiż minn dak li ddeskriva bħala imperu tal-kriminali. F'dak li fisser bħala l-iskandlu tal-karti tal-identità, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li l-Gvern daħħal dubju f'dan id-dokument tant importanti minħabba allegazzjonijiet serji li hemm karti tal-identità folots. Qal li l-Ministru Byron Camilleri jiddefendih ukoll il-Prim Ministru Robert Abela. Dr. Gregg qal li dawnu riflessjoni ta' gvern li skontu mifni bi problemi interni, skandli u ġlied intern u li qalu mmexxi minn Robert Abela. Qal li tantu dajjef li jiddefendi lill-Ministru Byron Camilleri anke f'din iċ-ċirkostanza.